Is-sena li għaddiet kien hemm 58 mara Maltija li telgħu l-Ingilterra biex iwettqu abort. Dan huwa 1.1% tat-total ta' aborti li saru fl-Ingilterra u Wales minn persuni li mhumiex ċittadini ta' dawn il-pajjiżi. One.com.mt ta' ħarsa lejn in-numri dwar Malta u pajjiżi oħra li jirriżultaw minn rapport dettaljat tad-Dipartiment tas-Saħħa u l-Uffiċċju tal-Istatistika fir-Renju Unit. L-ikbar numru ta' barranin li marru l-Ingilterra u Wales biex iwettqu l-abort kien mir-Repubblika tal-Irlanda, pajjiż li bħal Malta huwa meqjus bħala wieħed Kattoliku u li jopponi l-abort. Bi 3451 l-Irlandiżi kienu 66% tal-barranin li jagħmlu abort fl-Ingilterra jew Wales. Din mhix l-ewwel darba li pajjiżna dder f'dan ir-rapport bin-numri huma meqjusa bħala mhux żgħar, speċjalment meta mqabbel mal-popolazzjoni tal-pajjiż. F'Malta l-abort huwa illegali u għalkemm li minn żmien għal żmien kien hemm min prova jtella s-suġġett fuq l-aġenda dibattitu etiku u xjentifiku li ħares lejn il-mument meta jkun sar l-abort u anke dwar id-dritt tal-mara. Riċentement Euronews għamel dokumentarju dettaljat dwar il-fatt li pajjiżna m'għandux abort. Fost dawk intervistati kien hemm omm Maltija li sostniet li għax għamlet abort m'għandix titqies bħala kriminal. Qalet li kellha 44 sena meta nqabdet tqila u flimkien ma' żewġha iddeċidew li għall-familja u għall-erba' wlied tagħhom ikun aħjar li jtemmu tqala.